Inselmilkom u nistedinkom għall-40 riflessjoni 3 minuti tal-Patri. Kieku kenna naġnu fl-imkien it-3 siltiet tal-iskrittura tal-liturġija ta' dan it-22 ħadd matul is-sena nistgħu ngħidu li huma kollha sejħa biex inkunu insara awtentiċi. Għandna silta mid-diskors twil illi Mosè għamel fil-ktieb ta' Deuteronomju ftit qabel idħul fl-Art Imwiegħda. Mosè jfakkar il-grazzja kbira illi għandu l-poplu l-magħżul, illi permezz tal-liġijiet u l-kmandamenti u l-ħarsin tagħhom dan jagħmlu li Alla jkun ħafna qrib il-poplu tiegħu. Il-liġi u l-kmandamenti għandhom jiġu osservati mill-qalb bħala risposta, bħala tweġiba għall-imħabba kbira li Alla għandu għall-poplu tiegħu. Għandna mbagħad it-tieni qari silta interessanti u qawwija ħafna mill-ittra ta' Ġagbu. Ġagbu jinsisti mal-ewwel insara biex ikunu nies awtentiċi, ma jkunux nies illi jisimgħu il-kelma t'Alla biss, ma jkunu nies illi jisimgħu il-kelma u mbagħad bl-istess għajnuna t'Alla jagħmluha. Kelma li tqanqal għall-konverżjoni, kelma li tqanqal biex wieħed juri l-imħabba speċjalment lejn dawk li huma l-inqas ixxurtjati fis-soċjetà. Ġesu jagħmel diskors qawwi wkoll. Issejjaħ lill-Fariżej, issejjaħ allura anki lilna d-dixxipli tiegħu biex inkunu awtentiċi. Dak li nagħmluh minn qalbna frott l-imħabba illi għandna għal Alla l-imbierek. Sejrin nisimgħu dak id-diskors fejn Ġesu jikkritika ħafna il-Fariżej tal-li kienu josservaw l-eruq u xniexel tal-preċetti u tat-tradizzjonijiet reliġjużi tal-poplu tagħhom, però mbagħad qalbhom tkun bogħod minn Alla. Isu bħal donnu hija anki sejħa biex aħna neżaminaw ftit lil nfusna, aħna li forsi ngħixu minn qalbna it-tradizzjonijiet insara nifirħu bis-sinjali tal-fidi nisranija, aħna li niċċelebraw festi sbieħ u kbar, imma forsi mbagħad xi niġu għall-qofol tal-ħajja nisranija illi nħobbu lil Alla b'qalbna kollha u lil proxmu bħalna nfusna forsi hemmhekk imbagħad inkorru. Sejħa għall-awtentiċità, sejħa biex ma noħolqux Alla tfolozz bit-tradizzjonijiet anki sbieħ u nsara tagħna, imma nagħmlu minnhom strument illi wassalna għal qofol tal-ħajja nisranija, l-imħabba lejn Alla u lejn il-proxmu. Għatina mulej id-don li nkunu awtentiċi, insara ta' veru, insara ġenwini. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom islim.